ħnina. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li risqa l-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jissoqilna nitolbuk li jħenna lina l-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marja Verġni u ħammar fostna. Ġesu Kristu li sidna li hu Alla miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-Mulej Alla, araw, jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Arawh, ġej, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġġa tiegħu? U min hu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħal nar ta' wieħed li jsaffi u bħal sapun tal-ħassiela. U joqgħod isaffi u jnaddaf fil-fidda u jnaddaf fl-uliet levi u jsaffihom bħal deb u fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Ara, jien nibatilkom il-Elija, il-profeta, qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħba tal-art u nħalliha tinqered. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħar lil Alla. Flimkien, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollha tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżaw minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Flimkien, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. O Immanuel, Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana mulej Alla tagħna. Il-mulej magħkom. Pol. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Elisabetta għalqilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fi żmien fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkunċiżjoni lit-tifel ridu jsemmuh Sakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu qalet le, iżda Ġwanni jkun jismu. Qalula m'hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru xi tisemmih. U talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk, ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb dak il-ħin stess Sakkarija infetaħlu f'ommu il-sinu nħall u beda jitkellem u jfaħħar l-Alla. U l-ġirien tagħhom il-kol qabadhom il-bisa u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien isommhom f'qalbu jgħid mela xagħti ikun dan it-tifel u tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk nagħmlu talba ċkejken l-Ispirtu tal-mulej ħajtina kelma li tagħmlilna ħafna ġid.
Eżis, kemm laqatni dan il-vers tal-Vanġelu illi fom Zakkarija jinfetaħ il-sinu jinħal u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla meta kiteb ismu Ġwanni, Johanan. Xi tfisser Johanan? Alla jħenn. Meta jiena u int nibdew inħennu bħal Ġesu, jiġrilna l-istess ħaġa, nibdew ninħallu mill-irbit. Fomna jieqaf igerger, fomna jibda jfaħħar l-Alla, moħħna jibda jaħseb f'affarijiet sbieħ kif se jkun ta' għajnuna u ħajjitna ssir barka. Għalhekk ir-rigal ta' dal-miliet għalik u għalija niżlu fil-ħnina tal-Alla. Kien għalhekk Ġesu li permezz ta' Santa Faustina tagħna il-kurunella tal-ħnina divina li aħna fl-onkoloġi nitolbuha ħafna għaliex b'din il-kurunella l-mulej jenna ninżlu fil-ħnina tiegħu. Ibda tloba din il-kurunella u ħallija tmislek qalbek, ħallija tmislek il-mod kif iġġib ruħek, ħallija tmislek il-mod kif titlob, ħallija tmislek l-azzjonijiet tiegħek u l-kliem tiegħek. Grazzi mulej ta' din il-kelma u fakkarna f'din is-sentenza sabiħa. Ġesu, jiena nafda fik. Ikun infaħar Ġesu Kristu. Ikun infaħar. Grazzi mulej ta' din il-kelma li tajtna llum u anka fil-viżjoni tal-ewwel qari se npoġġulek il-postijiet f'pajjiżna, familji, komunitajiet fejn hemm l-inkwiet. Se nitolbuk li bdil qudiesa ittihom id-don tal-għaqda, tal-maħfra u tal-rikonċiljazzjoni. Għax dan hu l-milied vera li nirrikonċiljaw ruħna miegħek u ma' xulxin. U nitolbuk li b'din it-talba tmiss il-qalb ta' min ilu ma jqer ħajamel deċiżjoni u tagħmel deċiżjoni u llum tmur tqer ħaddur lejk mulej, jidur lejk mulej u jsibu l-ferħ ta' qalbhom. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjum Alla, itlob għalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. U nitolbu dan kollu bi Kristus Sidna. Amen. Ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifiru glori ta' ismu, għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li biha nagħtuk qima perfetta biex niċċelebraw b'fema safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Hekk nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U flimkien nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajb u taċita s-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġija tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fettinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kubor tiegħu niksbu fl-aħħar biddier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama x'inti stess wettunna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u matroni u mad-dominazzjonijiet mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, smutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. F'dal moment sabiħ impoġġu l-umanità kollha
l-erwieħ tal-purgatorju ħutiha lill-mulej jressaq in-nies lejha. Qaddis tassew int mulej, int waħdek lajnu l-qawwa ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek ħajsiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibagħta ħalħob sradlek il-ħajr virek qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla Ġesu għal-kalċi reġalat il-ħar tali d-disċipli tiegħu qal ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. L-ħwa dan l-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek il-ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisew wieħed lilna li se nieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Ek ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej qaddis fil-mejtin kollha. U f'dal mument eżiss ħanitolbu għall-erwieħ fil-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-sliem. Amen. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena għalina l-koll nitolbuk għatilina l-koll l-wir tal-ħajja ta' dejjem fej fihem il-Verġni mqazzhom Alla Marija, l-Apostli u l-Qaddisin fosthom San Franġisk, Santa Faustina u San George Preka li jiexu fil-piberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamil li magħhom u bħalhom infaħru kun sebħu Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek għal li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eżis aħna nikbru spiritualment meta bil-grazzja tal-mulej naħfru lil min jagħmlilna d-deni, se noffru dil-missierna għal min weġġana, għal min weġġajna u għal min insibuha diffiċli li naħfrulu u naħfrula. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kulli titinti fis-sema qiegħda fl-art. Ħobżana kull jum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, għalma naħfru l-ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib iżda eħlista mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej mid-deni, għatina fil-ħnina u t-tibba tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa mid-nuf u mħarsa minn kol inkwiet, aħna nistennew nittamaw illi naw il-minġja das-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu let l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim u slim tiegħi nagħtikom. Tħares lejn dubitna, tħares lejn il-fidi tagħna l-Knisja tiegħek, u għatina l-paċi u l-imħabba li trid fostna bejnietna mulej li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom miegħek ukoll. U mill-qalb nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jisfew lilna li se jitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Fl-imkien ħaruf talla li tleħħ id-nubiet tad-dinja ħalina, ħaruf talla li tleħħ id-nubiet tad-dinja ħalina, ħaruf talla li tleħħ id-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Ħanitolbu dit talba ta' tħejja l dit qarbina. Mulej Ġesu Kristu nitolbu li dit qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek kun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. U danu Ġesu, inni aħna li se nirċevuh. Ma jistħoq li xmulejja li tiġi għandi l-lum, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tfiq u tqum. Amen.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Se nitolbu din it-talba sabiħa lil mulej ma' Ġesu li qiegħed fina. Missier, fidejk nintelaq jiena, għamel minni dak li jogħġbok. Niżik ħajra dak kollu li tagħmel bija. Jien lesta l-kollox nilqa' kollox, għamel biss li rida tiegħek isseħħ fija u fil-ħlejjaq kollha tiegħek. Ma nixtieq xejn aktar mulej, fidejk nitlaq ruħi, nagħtilek bl-imħabba kollha ta' qalbi, għax inħobbok mulej. U għalhekk inħoss il-ħtieġa li nagħti lil nifsi lilek li nintelaq fidejk għal kollox u b'kunfidenza bla tarf għax int missieri. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulej għatina sliem biex bl-imsiebaħ mixawla fidejna nistennew u nilqgħu kif jixraq lill-ibnek l-għażiż li ġej fostna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qabel nagħti l-barka, nixtieq nieħu din l-opportunità li nixtieq lilkom u l-familji tagħkom f'isem il-familja Kapuċċina, il-familja tiegħi Kapuċċina, miliet qaddis u fil-paċi u li jkollna l-grazzja illi immorru għall-qrar u jkollna l-grazzja li nirrikonċiljaw ma' dawk illi huma il-bogħod minna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jissa kollox bil-ħnina tiegħu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Kom imbirku l-mulej irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. We three kings of Orient are, bearing gifts with rivers afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again, King forever, ceasing never,
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. U resqu eżis l-intenzjonijiet kollha tagħna f'riġlejn Omna Marija f'dan ir-Rużarju mqaddes. Alla tan isma' tal-tan ħlis ħinna waqaf magħna glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tal-tana, Ġesu li twelet għalina jkun li bentijek bħanna, u Ġesu għafrinna d-nubiet naħarisna minn-nar tal-infern, u l-ġener kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-għenina tiegħek. Nasbu fl-ewwel misterju tal-fer, meta l-Anġu Gabriel ħabbar l-Marija li sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltatek ikulli titint kif is-sema jidher fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-dubietna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina jkun bentijek bħanna u Ġesu tijaj ħafrinna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infern u l-ġenera kollha speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misterju meta sidna Marija marret iżżur qariba tagħha Sant Elisabetta. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltatek ikun li titint kif is-sema jidher fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mnija munejmija kien birkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santismorina inti jomna li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun iblek maħna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna għalisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwih kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misterju meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli titin kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru li benu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misterju minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbina, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbina, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbina, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbina, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intijomna li jisma it-talb taħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misterju, nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titindki fis-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna palma nafru lil minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-intijomna li kiswa tal-taħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna, rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna ħelisna min-nar tal-infern u l-ġenna l kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik sultana tal-ħnina ħajjaħlewa u tamma taħna. Slim għalik l-hekk ngħidu għal xaħna ndurfnati u l-tefa li l-hekk nitnietu għana nibku nolfu f'dan għal-wid ta' tmuħ. Ejja meħ avukata taħna ta' warlejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardan trufnament il-Ġesu frott birek tal-ġuf tiegħek u ħanino pija u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Alla biex kun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru li minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kien kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru Libenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifu. Jistriħu fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna, Missir Eternalla, ħenna lina, Ibnalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, mqazza Marija, itlob għalina, mqazzom Alla, itlob għalina, mqazza xibba tal-xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob Om għalina, tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li siet safja, itlob għalina, Om li siet nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissuq li maħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaħal, itlob għalina, xebba tissuq kull qima, itlob għalina, xebba tissuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mela ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ dana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kjuba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob għalina, kien tal-midimmin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana nis tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minna l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. għafrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Klopalina għaddisom malla. biex ikun jistoq inna dak li bedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddeja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħazen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirt iż-żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdaħlek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Voilà. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aċeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li repitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.